Fost l-ewwel li jetlu kienet li Malta tħobbu. Kliem Xavier Galea missier Martin Galea li tnejn irritorna Malta wara li kien maħtuf il-Libja. Jetlu Malta loves you. Kif rajtu? Jetlu vera talbu għalik u ġi tajba. Irbaħna lotterija. Irbaħna lotterija l-kbira ħna. Għedlek ma nikpix, ma taġ nikpi, imma bil-fer nikpi. Għedlek nikpi bil-fer. Vera ħad pjaċir. U doktara l-nis pjaċir ħadu pjaċir. Ħadu pjaċir. Missier Martin stqarmana li fil-jiem li kien jaf li jibnu maħtuf, sab wens fil-fatt li kien jaf li jibnu għandu karattru sod. Karattru għandu sod bekk li fiduċa. Li jekku għadu ħaj li voldiri u ma tantx ħajqadaw malajr. U dak it-tipu u li lider. Xavier Galea imur lura ftit snin u jirrakkonta l-jum li jibnu sar jaf li kienu aċċettaħ fl-armata. U x'immort nejlu. Jaqbes u jgħajat fit-triq, għaxu dejjem jien irid naqdi l-pajjiżi. Il-ħelsin ta' Galea wasal wara ħidma sfiqa min-naħa tal-Gvern Malti. Xavier Galea qal li jinsab kuntent b'dan. Ħafna kuntent, kif apprezza u stess, ħafna u għax jien emment. Ma rridx jien ma xħanet fit-terrorizmu għax intom ma tagħmlu t-tifel tiegħi. Kont konvint li qed jagħmlu għax meta jgħidu kikun salvaw persuna demek jgħidu u verament ħementit u l-Prim-Ministru ħementit meta qal li qed jaħdem għalih ma kienet vera żamm il-kelma. Mistoqsija li ma jistax iwieġeb missier Martin hija min ħataf lill-ibnu. Ma nafux min eżatt. Ma nafux min. U għal xi xadna ma nafux eżatt għal xiex. Għax flusa maħna għallu mhux involuti, tkellmu fuqha imma ma fl-aħħar meta telgħu ma ġewx, ma komplewx voldiri jitolbu. L-inkwiet tal-ġenituri ta' Martin żdied meta għal xi mument der li persuna minn fost il-grupp li ħatfu ma qablitx li kellu jinħeles. Beżaw li din il-persuna seta' tweġġa' lil Martin biex tgħaddi tagħha. Mela dawk jgħidu ara ħanħelsuha ftehmu. Imbagħad immur dan ikun bil-kwit fil-kamra Martin imur u biex jaqtalu rasu ma jirix biex ma tgħaddix tiegħu. Missier Martin qalilna li fost l-ewwel affarijiet li nnota dwar ibnu kienet li ma kellux arloġġ f'idejh. Ħaġa mhux soltu li biħsiebu jsaqsih malli jiġi ftit ftiegħu, hekk kif jinsab l-isptar Mater Dei. Waħda ma ħansaqsih ngħidu mispar arloġġ, ma kellix kien ma kellekx arloġġ. L-appell ta' Xavier huwa biex dejjem tinżamm l-għaqda fil-familja. Parnejlek qed dak irbaħ lotterija. Min rebaħ lotterija vera, imma jiena ma kontx kontent kif irbaħ lotterija u mitli t-tifel ta' ngħidlek. Wieħed għandi tifel, it-tifel ma voldiri. Jużżuhom it-tfal, kuntatt magħhom, jippruvaw ma jiġġieldux magħhom u jżommu kuntatt dejjem u ma jiġi li jiġġieldu għax imbagħad tkun qiegħed ma tafx jiġri. Ma tafx li jiġri. Tifhem għax ma jinformakx. Le, jiena kuntent ħafna u kuntent.